L-Unjon Maltija għal-Qiebel u l-Infermieri l-MUMN laqat id-deċiżjoni tal-Gvern permezz tal-Ministeru għas-Saħħa joħroġ sejħa għal servizzi ta' emerġenza mill-privat fuq bażi ta' 24 siegħa, 7 ijiem fil-ġimgħa lil minn dawk li huma diġà offruti mill-isptarijiet tal-Istat. Fis-qarrija l-MUMN iddeskriviet dan il-pass bħala l-aħjar għażla biex jitnaqqas il-ħin ta' stennija fl-Isptar Mater Dei u fl-istess ħin titnaqqas id-tbatija tal-pazjenti. L-Unjon qalet li l-benefiċċju ta' din is-sistema mhuwiex biss it-tnaqqis fil-ħin, iżda se tippermetti li l-pazjent ikollu aċċess biex jitkellem ma' konsulent li jkun jista' jiggwidah skont il-kundizzjoni medika tiegħu. Is-sistema se taħdem billi mill-ewwel stadji, konsulent se jkun qed jesegwixxi sistema ta' triage li tiggwida lill-pazjent jekk jattendix Mater Dei jew xi sptar privat biex bekk is-sistema tkun waħda bla riskju. Dan se jifranka l-ħin prezzjuż tal-pazjent billi jelimina l-possibilità li wieħed jistenna diversi sigħat biex jiġi eżaminat minn konsulent fid-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei biex imbagħad jinstab li l-kundizzjoni tal-pazjent ma teħtieġ ammissjoni. Intqal kif differenza għal dak ir-rapportat b'mod fals minn ċerti media mhux il-pazjent se jkun qed jiddeċiedi jekk jattendix Mater Dei jew sptar privat, iżda konsulent speċjalizzat li jara l-pazjent fi stadji inizjali. Din l-istqarrija ġiet ippubblikata fl-istess waqt li l-Kulleġġ Malti għat-Tobba tal-Familji u l-Assoċjazzjoni tat-Tobba tal-Familji ħarġu stqarrija konġunta kontra din id-deċiżjoni tal-Gvern bl-MUMN tikkundanna lil kull min qed jipprova jwaqqaf dan minħabba aġendi personali tagħhom u għaskapitu tal-pazjenti. L-MUMN qalet kif is-sitwazzjoni fid-Dipartiment tal-Emerġenza teħtieġ bidliet urġenti. Fil-fatt, il-Gvern diġà ħabbar l-akbar investiment li se jsir f'dan id-dipartiment, inkluż fit-tkabbir tiegħu. L-MUMN tenniet kif aktar minn lesta li tikkolabora mal-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela biex proposti bħal dawn ikunu ta' suċċess għal ġid u l-benessri tal-pazjenti li jeħtieġu l-kura fid-Dipartiment tal-Emerġenza ta' Mater Dei.